Seba' mid-bidwi li għandhom l-għaliq fin-naħa ta' fuq ta' Malta mistennija li jibdew jutilizzaw in-New Water. Tkellimna ma' Richard Bilocca, kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma, fejn spjegalna dwar ix-xogħlijiet li jridu jsiru għat-tisħiħ tas-sistema ta' distribuzzjoni ta' New Water. Meta jiġi finalizzat dan in-netwerk ħajkunu qed jiżdiedu għal xi 700 dawn il-bdiewa qegħdin nitkellmu ġifieri fuq areas considerable ġifieri ngħidu madwar 3500 tomna raba li ħajkollhom aċċess għal dan it-tip tilma fin-naħa ta' fuq ta' Malta. Bilocca spjega kif bħalissa nfetħu tenders sabiex ikunu jistgħu jsiru xogħlijiet ta' tħammil u installazzjoni ta' sistemi ta' distribuzzjoni ta' dan l-ilma ġdid għal dawn l-għaliq tan-naħa ta' fuq tal-pajjiż. Bħalissa jinsawu għaddejjin l-aħħar xogħlijiet fiċ-ċentru ta' Barkat fix-Xajra, kif ukoll fil-manutenzjoni u riġenerazzjoni ta' 7 ġibjuni li ser ikunu qed isostnu mijiet ta' bdiewa fin-naħa ta' isfel ta' Malta. Ix-xogħlijiet fiċ-ċentru ta' riġenerazzjoni ta' ilma Fawdex ukoll jinsab fl-aħħar stadji tiegħu u fi żmien li ġej, in-netwerk ta' dan l-ilma Fawdex mistennija wkoll tkompli tissaħħaħ. Minkelli fil-bidu tiegħu ħafna persuni kienu wrew xettixiżmu, Bilocca sostna li dan l-ilma qed jintlaqa' sew mill-bdiewa u kull ma jmur id-domanda lih qiegħda tkompli tiżdied.